Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Dacia Malta, Majoka Spaz, Positive Parenting Malta, Daniel Formosa. Paula, jew Paulette, one or the other, Paula pal l-istess persuna. L-ewwel net, grazzi ħafna tal-li ġejt. Ili niġri warajk ftit. Mhux vera. Issa qabel ma bdejna għaddina sef kont sejta biex tiġi xi sentejn ilu, però fl-istess ħin li għad saqsejta biex tiġi sentejn ilu wara d-diskussjoni li kellna jiena u int għad mhux tab xejn. Ma ġietx. Kienet kontat li ġejja. Mhux kien nsejta. Mbagħad għad li jisma' Mel, ma nafx għatli u jew kont busy imma issa li Sir tafni. kellimtek u sirt nafek da kollu ħsibijiet f'nofs sekonda qabel ma bdejna. Niftakar li kont batlija. Għax daw l-aħħar sentejn. Kienu bsin. Taf kemm dom naħseb fik. Taf li wara li tlaqtek mort id-dar u vera bqajt naħseb fik u nipprova nimmaġina minn xi xaddejt l-affarijiet li rajt qalbek u vera bqajt ħafna naħseb fik. Grazzi. U nixtieq li taqsam magħna dak li għaddejt għax kull min jara l-Pawla jara persuna Ġen biss. ġen daħ nimmaġina tagħmel kummedja kull fejn tmur kif jgħidu bl-Ingliż louder than loud. Però ħadd ma jkun jaf Wara l-bib xem. illa mi. Mela, inti daw l-aħħar sentejn tlift il-mama, il-nanna, il-papa, il-nannu, u nsemmuħu koll il-kelb. Daw jiġu parti mill-familja. U sija mbitwina. U tsija. Għajdli fuq il-mama, min kienet il-mama? Inti qatt ma tlaqt mid-dar, inti għajt mami's girl. Iwa, jina l-ġgant li baqaddar. Elwa. Dejn, kont għadni neħx fid-dar tal-ġenituri tiegħi. Jina ommi konna żewġ kif naqbad nispjega, persuna waħda maqsuma fit-tnejsa. Xi ġmiel. Jina ommi konna wis close. Tajjeb li tkun close mal-ġenituri tiegħek, mhux qed ngħid m'għandekx tkun. Imma għandek tkun, inna diskrivi għandek tkun hekk. Mhux hekk. Jew ġo xulxin. Jiena ma kienx hemm dak separazzjoni bejn ommi u jien. Mhux ma missieri li ma mommi kont ħafna iżjed. Ġifieri ommi jekk noħroġ ma' sħabi ġieli ġiet magħna, sifirt ma' sħabi ġieli ġiet ma' ommi, insifru jiena ommi. Bħalek hekk il-mama. Għar minni. Vera. Jiena kont insikket l-ommi. Bis-serjetà. Ġifieri jekk jiena louder than the loud. Ommi ma nafx tiġi. Jien kont insikket l-ommi. Kif tagħmel din il-knisja. Ommi kaxxa infernali, kaxxa tad-daq, kollha storbju, ċajt, taqbad ma' kulħadd. U żgur il-papa kwiet kien. Missieri kien ma kienx outgoing bħalna. Fis-serkil tiegħu, alright, imma aħna mhux fis-serkil tiegħu, aħna kull imkien. Kulħadd jaf li hemm Pawla. Ejwa. X'isima l-mama? Ommi Antoinette. Ommi Antoinette. U tant jiena ngħidu
tant ħanna jien kont naħseb, u ġiri anka sħabek jien kont naħseb illi jiena u ommi ħanejxu għal dejjem jew mutu flimkien. Hekk kont naħseb. Naf li hija impossibbli, imma meta naħseb fuqha hekk kont naħseb illi jiena ommi ħanikbru flimkien aqas li age gap ma kont nara differenza bejni u bommi. Ommi 24-25 years ikbar minni. Imma ma kontx nara illi ommi u jien. Ħabiba tiegħek. Allora kont naħseb li ħanikbru flimkien, ħanamlu ħafna iktar esperjenzi flimkien. Dejjem għad-dublett tal-mami bil-Malti. Kullimkien. U jekk tlajt l-Awstralja ġit miegħi. Vera ġit miegħek. Meta tlajt l-Awstralja xtellawk il-Malti. Fli kull imkien, morru l-ground, għax kom kienet tħobb ħafna l-futbol, nisifrunaw il-lob, dejjem flimkien, dejjem. Fejtra l-ommi tittara li fejtra li tittara l-ommi. Ekkonna. Imma d-destin ritmo ieħor. Kemm kellha żmien il-mama? 61. Żgħira. 61. Żgħira, u għallum il-ġata ħafna żgħira. Żgħira. 61. U mhux għax mietet żgħira, għax kif irrakkontajt li inti kellha 5 snin martirju. Ibsin. Ħafna. Biss li tmur treatment darbiva u tnej le, u fl-aħħar se kienet tmur darbiva u darba le. Kull jum kull ġimgħa. Le, ġifieri jkollok eżempju treatment it-tnej, tlieta u l-erba' ma jkollokx il-ħamis. Ġimgħa u sibt ma jkollokx ikollok il-ħadd. Ma fl-aħħar sena kienet darbiva u darba le. Ġifieri literalment konna ngħixu mid-dar materdej minn materdej għad-dar. U int kont qisek il-full time. Eżatt. Kont nwassala jien, noħodha jien. Taħsila jien. Fl-aħħar kont nejna tinħasel, ndaħla fis-sodda, kont id-dawwija. Intawija wkoll, kollox kont nagħmel. U xi ħaġa interessanti li inti għat li mel jiena kont nibża. Jien kont nibża mid-dew, kont nibża mill-injections, għax inħares. Imma jisu jiġi kuraġġ illi tittamilha. Jisu kif ħatejn is-sitwazzjoni. Kont immur magħha, narhom idewwa, u mbagħad kienu jgħidu li x'għandi nagħmel, u flok kont immur at least biex ma mmurx kuljum, kont nagħmel jiena d-dar meta ma nkunux l-isptar. Allura kont indewwija jiena postijiet differenti, imma lejn kont nibża ħafna jiena anka eżempju it-tifla tiegħi ta' 5-6 ta' injection. Kienet tila l-ommi, jina għamilt kollox barra għaz ta' qabt l-ommi. U kienet it-tila, it-tifla tijak? Imma jien tant nibza. U l-papa le lanqas? Il-papa id-dati kol jibza kien. Jien tant nibza li, eżempju, għat ma nesċi li ntaqqab l-ommi, imma t-tifla kienet it-taqqaba. Ta' 5 years kienet it-taqqaba. Ma jiena għat ma kelli l-kuraġġ, f'ridew wejta u. Pero. Imma l-injection, eżempju. Kellek il-kuraġġ tagħmel. Eżatt. Tagħmel ħafna. U jiena tat-tifla l konna nagħmluha kollox imbagħad. Tagħmel affarijiet oħra. Xi ħaġa li vera u issa li qed tgħidli kemm inti u ommok kontu hekk close, għatli li darba tlajtu Londra u semat. Li konna Malta u xaħat għal Mind the Gap u għal li ma rġux nismaħħa. U daqsek. Paula bil-fors tara x'tagħmel. Saħna ma stajniex meta stajna nsifru, eżempju nsifru mill-ġimgħa flaxija u l-iktar niġu 2 fil-għodu biex imbagħad wara nofsinhar tagħmel treatment. Kien nagħmlu treatment qabel ma nitilqu, nsifru u mill-airport nibqgħu sejrin nagħmlu treatment. U biex titla l-Ingilterra, fimta. U għamilna 5 days Londra u għamilna treatment hemm ukoll biex tkun kompluta u xaru nofsora mietet. Minti taf? Ma jiena naf li għal kemm batiet, ġifieri ma kienitx fl-aħjar tagħha, ġifieri kien hemm dbatija fiżika ta' ejja u x'naf jien.
Imma jien at least x'ma li qalt li dik qed ma dik waħda mix-xewqat li għandhom bi. Waħda missier għal inti ma taħsibhomx b'tifla qarajt għadna il kuġina ma xorta u ħess li tiġġu bl-scooter. Minti l-aqwa L-aqwa tlajt. Lil-mama tajtila Eżatt. xewqta. Anka fl-aħħar ta' dini kont immur. Ma ħsibx li għettilek, jien ommi tħobb ħafna l-futbol. U ommi hija fan kbira, esagerata, iż-żejjed ta' Ronaldo. Eżatt qabel ma mardet innexxin nlaqqaħħa ma' Ronaldo. Kif? Sentej sħadomt. Kien għadu jilab ma' Real Madrid. U jien hemmhekk ma nistax nersa. Ommi ġo l-istess kamra, hemm ommi qed titkellem ma' Ronaldo u jiena ma nistax nersa. Għalfej, Għax intat mal-grupp mat-tim kollu, mommi Ronaldo. Ronaldo biss, ma jimportax l-oħrajn jisaw. L-oħrajn ġew ekstra, ta' Extra. ħadet gost. Bonus. Ħadet gost, jiena ek. Belħa. Eżatti. Jiena mek ma nistax nersaq u ommi tanna u tkellem il-Ronaldo. Imma it was all you. Eżatt. Internaxxilek. Dik l-aħħar, eżatti qabel ma mardet. Morna f'Marċ u għami mardet f'November. Tal-istess sena, ġviri, eżatt kikuma, għax di biex tmur ħafna ġiri. Bisax tmur għal-ġurnata jew tnejn, tifhem, meta jtuk id-datuma, mux meta tat id-dat, inti nsax tgħidlu isma' it-tlieta mhux tajjeb tal għamluħn għal ma jimpurtax. Għajti Ronaldo naqra, please. Għax ġejjom minn Malta. Ġviri, il-timing kien preċis. U jena mek ma sax inkellmu, ma sax. Jena u koll nħobbu l-futbol, ma sax ma ħobbx il-futbol meta kellek ommu kuffassa fuq il-futbol. Missiri xejb, missiri ballun tont kwadru ma jafx. Mommi, futbol, u Cristiano Ronaldo. Meta weġġa fil-final, kont imsifra jien, ċemplet li tikpi. Ġara. Weġġaw, vendikazzjoni għamlu minn ħija, ma min, ma ġara, min weġġa? Ma jaħmluħ xkoll, iwa, ma min? Ok, Ronaldo. Ok. Għax weġġa, tikpi. Għetla naħseb, ħajħossa u l-għandu ħossa, weġġa, ma mommi, jisu kienet, jisu tivel taħħa, tant kienet tħobbu. Għetne, tikpi, xintraħ tikpi. Tant kienet tħobbu. U internaxxil. Xil l-ħaxam jaw. Ġifiri naħseb meta tħares lura, ovvjament jiddispjaċik għax kien hemm ħafna iktar ħajja xtejx, imma naħseb għamilt. Le, m'għandix regrets. Kollox, l-istajt. L-istajt, jiena jidlu għamilt kollox ma stajtx insalvaħħa biss. Jiena impressjonajtni ħafna meta għatli kienem lejl spiegajt li l-mami tijak x'kienet tieħu għall-luġieħ. Li min jafx martirju kont għaddi int meta tara persuna li tant tħobb f'dal-luġieħu ma tista' tagħmel xejn. Li tant kienet miġuha vera, taf kemm dom naħseb fik li int ħarist leha għattila mami tlaqna issa. Tladdiet tifla z-zomna, tlakiku tlaq nissa. Kont namila. Kont tamila. Kiku għagriġi tifla kont namila. X'ma flaħċ nara zjiet. U kont lessa li titlaq maħħa. X'in ommi kienet id-dinja, ommi kienet id-dinja tiegħi. ħafna. Illi ma kienx hemm missierek, ma hemmx il-familja, oħtok. Jiena id-dinja tiegħi kienet iddur mommi. U kienet irrabjat miegħi meta tilek ħafna rrabjat. Għadik żgħira tgħix ħajtek. U kieku ma kellix it-tifla dak il-ħin kont nagħmilha. Fil-11 ta' bil-lejl ġimgħa kien. Wow. Kont nagħmilha żgur. Kemm ilha mejta l-mamma issa? 2 snin u nofs. U batejt wara. Qatt ma wara ommi kienet daqqa kbira. ħafna.
14 ġimgħa wara ommi mit id-dadi tagħha kellu 90. Issa hija ngħidu xi ħaġa oħra. Inti ċerta tal-nies jisimgħu Pawla, kemm ħelwa, vera ħelwa, ma inti vera qalbek kbira ta' għax inti mela tgħix mal-mama u mal-papà kienet tgħix magħkom in-nanna u missierek u marret home. Mbagħad hemm missier il-mama li kien jgħix fid-dar tiegħu waħdu imminti kont issajjar għal kulħadd, kuljum tmur tara lin-nannu, kuljum tmur tara n-nanna l-home għax għat li jien għamel mhux Mother's Day biss. Iġifieri mhux mit in-nannu, hija mit in-nannu. Parti minnek. Kont imur fejn nannu u nanna kuljum u noħdilhom l-ikel. Kuljum. L-nannu l-missier ommi kienu jżommu fuq it-tajjar ħut ommi u ommi. Għal kulħadd kellu r-rol tiegħu. Il-rol tagħna kien l-ikel. U jien kont insajjar kuljum għan-nannu, magħna nsajjar lina nsajjar l-nannu u noħodulu biex jiekol. U l-nanna wkoll noħdilha l-ħom. U nitmaħħa u t-tifla, kont nieħu t-tifla mieġ, fit-tifla hekk taf. U hekk taf lilek dejjem tgħin. Eżatt. Ġifieri jekk eżempju naf kemm darba tema tat-tifla lin-nanti. Kun igusta żgħira. Qed titma' lil-bużnanna. Ifhimni jekk ma kif naqbad nispjega, għalija ma kont qed nagħmel xejn speċjali, kienet in-norma. Imma għandek l-altruiżmu u l-empatija u dan huwa ħin tiegħek li inti ddedikajt 100% għal-familja tiegħek. Ma bekk ma jkollokx regret saqqas. Għax issa nut li immun niklu fuq il-ħama. Meta jien stajt inqatta il-ħin qattajtu. Meta kienet ħajja. Meta kienu ħajjin qattajt il-ħin magħhom, gawdejt magħhom. Jekk kull darba ma ħriex toqgħod id-dar. Ma jimpurtax, imma issa nut li nikpi għax qed nimmissjahom ħafna, nimmissjahom u nħoss li qegħdin miegħi ikun hemm sinjali li ngħid da sinjal għamlitu li ommi, da sinjal għamlu missieri. Imma inut li ma nistax ngħid istra kien hemm dik id-darba ommi qalt li eżempju għandha bżonn xi ħaġa u ma miltix, jew missieri qal li xi ħaġa u ma miltix. M'għandix dak ir-regret. Dik biss li żommni qed nitkellem hekk issa ġifieri wara li għaddejt stages. Nitkellem fuq ma jimpurtax. Għaliex bħalma jedna il-moħħ huwa wisq b'saħħtu u inutli tipprova tikkontrollah. Il-moħħ huwa computer programmat u aħna ma nistgħux nbidluh, ma nistgħux nagħmlu xejn. Nistgħu ngħinuh bit-treatment iwa imma u jikkontrollak. U jgħidlek meta timprovja mhux inti, mhux kif toqgħod kont naħseb li inti fla b'saħħti. Kont naħseb illi m'għandix bżonn għajnuna, kont naħseb illi nista' neħħendili kull sitwazzjoni li tiġi f'idejja. Daw kollha kont naħsibhom. Familja kienu jgħiduli fittex l-għajnuna, għandek bżonn l-għajnuna, min kon jgħidhom le b'saħħti m'għandix bżonn. Imma meta one fine day barrani ġibidli l-attenzjoni illi ġiri minn familja ma smajtx. Imma familja konna kollha għaddejjin minna, ma x'inhi realizzajt illi barrani induna. U għallek Pawla mentix. Għalli Pawla mentix Pawla li naf. Dal-persuna ma kienx jafni on daily basis. Ma kien jafni, ġiri komunikajna u tkellimna. Imma jina l-lum ngħidlhom mhux għax il-familja ma nitnix, Iva. Ħut ommi, missieri. Ma xi kultant. Oħti. Imma jisu x'inhi realizzajt li il-lahu biex anka issa nis jafuni ftit qed jirrealizzaw li
hemm xi ħaġa ħażina minni. Malli mort malli mort biex nitkellem u mort avviċinajt professjonist biex jiena nibda nieħu ħsieb fis-saħħa mentali tiegħi. Mis-sekonda li dħalt il-bieb ħassejt jisu ma nafx kif niddiskrivija fil-kliem għax tant il-mod kif inżajt il-mod kif japproċċjak, il-mod kif ikellimek ta' professjonalist li huwa. Tant huwa li qed għaliex ma ġejtx qabel. Balli kont timbatina it-tifla 24/7 miegħi, meta tibgħat it-tifla. Eżempju ċuċata, mhux ċuċata, għalija kienet ħafna. Jiena l-aħħar sena l-ommi ġibta torqos fil-kamra miegħi biex jekk għamet billej ġewwa smajta, jekk għandha bżonn toilet billej smajta. U jiena tifla konna nordu fl-istess kamra, allura t-tifla marret minn floki, ommi marret minn floki t-tifla u jien ġibt saqqu mal-art. U kont norqod mal-art fuq saqqu, mhux problema. Wara li mietet ommi ma rridx nitla' fuq is-sodda. U l-tifla kont ngħidla x'inna nagħti tiġi bil-lejl għax hekk beda jgħidli moħħi. Hemmhekk huwa l-post tan-nanna u ma rridx nara. Ma rridx terġa' tmur fis-sodda tiegħek għax hemmhekk kienet torqod il-mama tiegħek. Eżatt. Hemmhekk ħad tiġi ommi bil-lejl hawnhekk ħad tiġi torqod. Moħħi hekk kien jgħidli. U darba minnhom it-tifla ġifieri domt ħafna norqod mal-art wara li mietet ommi. Ġifieri ommi mietet fi frar, sa Ġunju Lulju kont għadni norqod mal-art. Darba minnhom it-tifla qalt li nisa fis-sajf inġib ħabiba torqod għandna triwa tram tlissat li tibdew il-holidays qed tilha nagħmlu hekk. Qalt li ma fejn ħadd torqod. U jien dak il-ħin qed tilha mhux hawnhekk fis-sodda qalt li le taqalt li għax hemmhekk inti tgħidli li tiġi n-nanna. U dak il-ħin qed ġifieri jien it-tifla qed inħawwadha. It-tifla wkoll mhux hekk. Mhux qed nagħmilha tajjeb. U rrid naħdem fuq li bil-mod. Saqqu baqa' hemmhekk u ġieli norqod mal-art u ġieli norqod fuq is-sodda sakemm is-saqqu neħħejtu bdejt norqod fuq is-sodda. Bil-mod. Imma x'inhi realizzajt li t-tifla kemm kellha żmien it-tifla 6, 7. X'inhi realizzajt li t-tifla qed indaħħal ħsieb li hemmhekk hemm tiġi n-nanna bil-lejl. Issa kienet wake up call għalik. Inti tajt. Ma nistax. Hemm bżonn nbiddel l-affarijiet. Ta' 6 snin inħawdilha moħħa hekk. Għax hekk il-moħħ huwa b'saħħtu għalija, ħseb kemm hu b'saħħtu f'tifla li għadha ma tafx il-ħajja x'toffri. Allura kollox meta xi ħadd jiġi offrut jew xi ħadd il-familja tiegħu tgħidlu isma' ejja morru għall-kura. M'għandniex niddejqu għax jien mhux għax kont niddejja, jien għax kont naħseb illi jiena b'saħħti. Għax tarani barra kont nitħaq bqajt. Imma kont da minn ġewwa. Kollha maskla. Eżatt. Tikrolla minn ġewwa, però minn barra nibqgħu b'dik bissim mandaħħu. Kont noħżem fid-drama għamilt ħadsem fit-tieni sensila ta' drama. Wow. Imma fil-verità minn ġew kont imkisra. U kont naħseb li jiena kapaċi nittekiljaħa, imma f'sitwazzjoni fejn titwal saħħa mentali ma tistax tittekiljaħa waħedek. Vera. Issa jekk tmur għand terapista jew tmur għand psikjatra kulħadd isib l-għajnuna li għandu bżonn. Eżatt. U jista' jissuġġerik xi ħadd ieħor. Mhux hekk. Jekk nisma' m'intix tajjeb għalija tmur hemmhekk jew viċi versa, ma tibżax tmur. Brava. Għax jiena llum ngħid brava. Għax ma mortx qabel. Brava. Nispera li forsi minn qed jismana tagħmel Eżatt, jekk xejn. Eżatt, jien l-eżempju jgħidu jiena ma kontx imwielda t-television. Ġifieri mhux ix-xi ħaġa li xtaqt nagħmel f'ħajti. Li probabbli qatt ma ħsibt li ħadd tagħmel f'ħajtek. Qatt ma ddili minn moħħi li jien ħanagħmel television. Qatt.
nibqa' nagħmel kultant, issa la dħalt fiha, jekk dħalt ġo labirint, nibqa' naħdem kultant, għax kultant tirċivi messaġġ inti il-parti mill-kura tiegħi. Proset. Jien waqt li nkun qed nieħu l-kimo, noqgħod nara l-videos tiegħek. Jien waqt li nkun fuq id-dialysis nara l-videos tiegħek. Jiena meta kont l-Awstralja, kont ġo shopping mall u bdejt nara tfajla ġejja lejja u titlaq. U dort fuq metla diġejja tkellimni. Tilħassa hawnhekk din tipo. U fl-aħħar għamlet il-kuraġġ xi tkellmitni. Għalt li Pawlitra jiena għalt li jiena daw għadni għaw, grazzi għalik, l-Awstralja da, mux għaw Malta jew għaw, dex għaw, l-Awstralja. Għalt li għadni għaw, grazzi għalik, għalt li ġifiri jena. Għalt li għax jena kont tlaqt mid-dar bil-karozza u mort fuq il-bridge, għalt li qabel ma nsilt mill-karozza, Melbourne konna, għalt li qabel ma nsilt mill-karozza, għalt li tħalt Facebook, għalt li tlalit li klip tijak. Għalt li bdejt nitħaq u kalmajt. Għalt li ġejt ftijaj. Għalt li ma minx li kelli namel. Wow. U jien dak il-ħin, tħalt jisni bebbuġġo l-qoxta taf kif, ma naf se nejdila. Għettila, thanks tal li ma għettila, għalmenu servejt għal xaħġa. Għalek bies, anka daw s-sentej li għaddew, u għaxem nallat ġejda jien nikpi u koll. Nikpi fil-silenzju. Ma aħna nikpi u koll, aħna jkonna l-momenti tagħna u koll. Aħna nkunu dawn u koll. Tiġina xi ħaġa ħażina u koll. Maħniex id-dinja fejn id-dinja perfetta. Tarax issija program. Ejġa. Tittejx, aħna ma nejxux, mux dik issija li nidru fuq televizjoni nejxu. Aħna nkunu fi trafik bħal-nies, jiġuna affarijiet ħażina bħal-nies, nistragiljaw għall-affarijiet bħal-nies, kollox. Anzi, iżjed, illa li ġek tittati. Mux tittati għax tittaħbi. Le, għax inti tħoss li r-rwol tijak huwa li tferraħ in-nies, allura inti jisek titħol f'dak ir-rwol meta tkun qed tagħmel programm, ma tistax noqgħod imur nagħmel kuljum tajt ejjena qed nimmissja lil mama u jiena tiġilek il-papa, għajmi tajda forsi darba ma tistax tagħmilha ta' kuljum bħal meta jiena kont tallima qed ta' kuljum. Tqum kif tqum. Eżatt. Tittilbes maskla u tmur. Għandek dmir. Eżatt. Ma aħna nis komuni, ma għanna xejn speċjali, superpower. Illi... Pero għandek superpower ta' ent. Għandek superpower kbir. Għax li mħabba li u rejt li l-familja tijak. Imma dak jina li għamu speċjali. Le, imma jien ħanajdlek li speċjali ħafna. Napprezza, ma... Għax ftit huma in-nies li inti kważi ħajtek tajta lill-familja tiegħek. 5 snin iddew l-ommok. Tmur tara lin-nannu. Lin-nanna. Li kollha mbagħad metulek wara xulxin letteralment in-nannu 14 il-ġimgħa wara. Għax probabli il-mewt ommok maċċettaħaqat. Unbat telqitlek in-nanna kem? 5 months wara. 5 months wara. U tsija? Mezzat fa' ommi mela. Unbat meta jiswa għaddit sena u mġni li kont tajba. Ma bdejt tiġi. Bdejt treatment u bdejt niġi. Marret id-dadi. U l-papa xaħġa. Kien raġel jgħal mis-saxħa, dejjem għaddej, jisifer. Il-bira kont ma sħabi, etlom nissira u l-mititom jitlu il-mit li ġej,
mur l-Awstralja. Ġbsiri jħobb ħafna s-safar, ħafna. Għalli, u intom ħallikom, tipo waħatkom l-ewwel miliet minn il-mami. Għetlu, ġetlu, uħti għanda l-familja taħħa, għetlu jina għandi t-tifla, għetlu, għandi t-sejjiet immuri, mux problema. Għetlu mur l-Awstralja, sma minni. Għalli li għalissa mur il-milta wara, ma l-milta wara ma raħx. Għax literalment f'6 months. Spiċċa. Li għamilt mammi provajt namlu ma' missieri. Ma diffiċ. Għas nista' nimmaġina l-affarijiet kollha li għaddejt li mbagħad għandek missierek u spiċċajtu koll tuħsibu taħslu inti. L-aħħar xurek, l-aħħar xur. U li mommok mod, imma xintix mod tamlu missierek, għall-ewel kont nistrankom kien jiddeja u d-dinjita tijaw. Xek. Ma xamel, ma għandek xazlu, ma zdi toħran, ma jek nistanamila, għamilta mommi, ma namillux ma missieri. L-aħħar xar, konna nqasmu jina oħti kienet kif kella baby, oħti tmur matul il-ġurnata, u raġel taħħa joqgħod bil-baby matul il-ġurnata, u jien norqod miegħu l-istar kuljum. L-aħħar xahar hekk. Imma ma nistax ngħid stajt jisallum billi ngħid irqatt id-dar u ma tfollow għandna l-missier, x'differenza tagħmilli. Imma li irqatt hemmhekk at least qegħdem jekk qam stembaħt. Kieku ma kienx ħajjinnexxi li mmur norqod id-dar. Xalek najdlek għandek superpower int. Għalik miexejn. Imma jina dawek biex najdlek li għamilt int mux kullħat lest li għamila. Inti rqat fuq xiex kont torqot l-isptar. L-ewwel lejt jiex kemm rabjom jien nerġist fajt li żgħar. Mal-art. Maġinajt. Għax missieri kien f'single bed, kien f'kamra waħdu. Maġinajt. L-ewwel xinsabuni fil-għoddu fuq li żgħar jiex kemm rabjom miegħi. Mbagħad kienu tawni saq u konna rqod mal-art dejk. Fuq saq u mal-art, irġajt. Imma Xarsi. Ma xej speċjali. Eżatt. Sibt minn jgħina t-tifla titmur l-iskola għandha l-sports kull-jum. It-sijiet, ħabiba tiegħi, ħbib tiegħi, mhux waħda, jew tnejn. Jew wieħed jew tnejn. Konna literalment jigsaw puzzle. Ħabibti toħodha l-iskola, jiena niġbora, tagħmel homework, noħodha training, tiġbor ħabibti mit-training, tmur għandha. Fil-weekend ġiet ma t-tsijiet kuħat jaħdem bix-xif. Innu ġanka ħabiba tiegħek kienet taħdem. Anke inti. Anke imma ħafna ġiri tal-isport, eżempju, tsija minnhom fid-day off kienet tiġi tagħmel ġurnata ħdejna l-isptar, kulħadd jagħti li jista'. Jagħti li jista'. Katina, ġifieri sibt katina ta' min seta' jgħinni. Anke min imqarb telefonata wkoll kienet tkun għajnuna. Imma b'xi mod kultant ngħidilhom il-bambin jaf x'inhu jagħmel għalkemm xi kultant ma jkunx jaf. Tajjeb. Hekk ngħidha sewwa. Il-bambin ikun jaf x'inhu jagħmel ma kultant jiżgarra. Imma x'ħin tiġi jassi u no tkun taf min huma vera n-nies. U min iħobbok. U għalkemm qatt ma kelli f'dubju fil-familja tiegħi, fis-sħabi. X'inġejna l-mument, sibthom. Ħanajdlek Pawla, ma jistax ikun ma jħobbukx. Għax jiena nemmen. What you give is what you get. U inti tant għandek imħabba u tant għal-mama, għal-nanna, għal-papa, għal-nannu, għal-tifla, għal-sija li
ma jistax ikun id-dinja u l-ħajja ma tħobbokx lura lilek u l-ammont ta' nies għax inti mort fuq licorice fil-li ħadd ma jafek u fil-li kulħadd iħobbok. Ġifieri jiena nemmen ħafna li tagħti taqla u kif għatlek għajt naħseb ħafna fik u hekk għat vera tlift il-kulħadd. Il-kulħadd. Il-ħafna nis. Għatna għastalem tinsajjar l-tnejn? Very tightly. Għatna ma nafx nsajjar fit-ċokwan. Għax fil-li nsajjar ħafna għal 6 min nies borma. U fil-li għal 1.5. Il-tifla. Nistanajt għal wahda. Ħelwek. U fil-li għasna f'namel borma zaħira brodu. Għadni noħroċ il-kbira. Bat nejt issa jimdi l-kbira. Għaddi ġimani kell minna kiku, għax madni asnaf. U l-mami tijek kienet tal-mami tijaj min jof kem ankadda di, min jof kem temat nies u tmaw nies fil-silenzju. Li għassi jimma naf. Għal-kem dijem flimkien, min jaf kem ommi u missiri enu nies u ħat ma jaf. Ġifiri, jien tlajt f'di di trobbija. Stajt mort, stajt zgarrajt, taw kol, ġviri, mux kif trabbi, kif tizvolġ il-ħajja. Imma dejjemek naqsmu ma kulħadd. L-ewwel ħadd ieħor imbagħad. Samt ħajtek. U ma kien minn qalbek. Eżatt, mhux biex naqla, mhux qed ngħid dan biex naqla l-proset jew jiena naqsam l-istorja tiegħi biex at least forsi xi ħadd tistra vera aħna qed ngħixu ġobhom tal-ħin. Jiena f'xejdhom ma jkellimx l-ommu jew l-missieru kellmu għalija x'jiena sal-aħħar nifs ta' ħajti imċaħda milli ngħajjat mawda u jirrisponduni għax ngħajjata nista' jagħta kull sekonda. Imma ħadd ma jista' jewġibni. Jekk ma titkellimx mal-familja tiegħek, ommok, missierek, min rabbik, tkellimhom. Għax meta titlifhom tkun taf qatt ma isab ngħidilhom jiduri move on, Paul, kont ngħidilhom jalla meta tifhmuni tkunu nannit intom. Xjuħ intom. Jalla tifmuni 50 sena oħra biex tifmu jiena xaddejt u minn xi xadni għaddejja, għax jekk ma tkunx għaddejt minna, miskina mitila l-mami, jew mitila d-dadi, jew mitila xin tgħaddi minna tkun taf xi ġifieri, qatt ma tista' jekk ma għaddejt minna qatt ma tista' tifhmu l-bniedem, qatt. Daw nidhom kelmuhom. Mor waraw, għalija xi ma nistax, jiena billi mur fuq irħama. Mur fuq irħama. Ritratt tommi u ta' missieri. Ma mhux qegħdin miegħek. Nitkellem ma' ritratt. Jiena ngħajjat mawt u ġibni. Ngħajjat dawi u ġibni rrid. Ma nistax, imċaħda sal-aħħar li ħajti, imċaħda. Għax dik il-mewt hija tanti finali. F'tanti hekk Mem xej waraja. Eżatt. U m'għandekx Mem second chance. Eżatti. U ġilnejt eżempju kieku din saqsija l-ommi eżempju. Jew kieku tgħid missieri x'jgħid. Dawn huma kollha mistoqsijiet li qatt ma jistgħu jiġu Mwieġba. Eżempju il-ġimgħa kienet isħana. U jiex naslu d-dar, Nina ħaffef għax disħana ma niflaħix mill-karozza sad-dar. U diela bil-baskijiet mobbija għalt li allura il-nannu nanna fejedina toħossu sħana. Ettra emmek ma jkunx hemm sħana. Għaltlu fi xitħu ma jħossux bart ettra emmek frisk dejjem. Illa kif tħobbu nanna frisk. Tala jħossu bart, għas jħossu sħana. La hemm xita, m'hemm xejn. Tajjeb, għalt li mela. Għalt li mela happy jedin ettra mela. Anka tifla semmijom spiss, zanka jien naf l-ommi kon noħoda ħafna marsa xlok.
U tgħidli eżempju fejn ħamorru, ngħidlek niżu marsa xokk, tgħidli fejn konna neħdu n-nanna. Jew jien naf tiftakar meta darba ikollu semmi eżempju kien qata d-dawl, tgħidli darba jiena u n-nanna konna fit-toilet u nqata d-dawl. Dik kull darba li qata d-dawl tgħidili. U n-nannu ġi bit-torċ. U ħabat ma t-taraċ. U jissemmijom ħafna. U jina kirida s-semmijom, l-għax jina d-żajru, 6 u 8. Illi rida li tibqa tiftakarom. Jibqaw ħajjin fil-memorja taħħa. Ek nishtiq, u ek tidelli għal-bicċax, tifla għadha s-semmijom, għadna naqodġu l-istess dar, allura taf kif. Kollox jek nidħol fil-kċin nistenna ħansib l-ommi, jek jemur fil-kamra l-prezenta ħansib il-missieri. Allora, imma tittuħ ħsieb dilek il-nifsek, għax jek ma neħdux ħsieb li l-nfusna u nejdu kem nejdu li aħna b'saħħitna u moħna, jek ma tuħux ħsiebu, jaf jelbek. U meta jelbek, mbagħad diffiċli. Mhux impossibbli. Imma trid tkun itwal. Xejn mhu impossibbli. Tinsa li int għandek responsabilità. Eżatt. Jiena min jgħid li tajt ħajja t-tifla ngħidlu lejn tatlili. Għax jieħu mhux edaw. Żgur. Wow. Żgur. Ngħidlhom jgħidu li tajt għad-dinja, ngħidlhom i tagħti. I sabet l-Amerika. Jiena d-dinja sibt. Mhux b'esaġerazzjoni. Taħt ħafna iżjed ilili milli jien tajt lila. Ti minn dejjem xtaqt adotta. Mindu kont żgħira. Mindu kont żgħira kont ngħid il-ma meta l-istitut nilgħab ma' tfal. Mindu kont żgħira. Jiġifieri kont tajtina anke jekk niżżewweġ irrid nadotta. Irrid nadotta. Tgħidli ma tafx inti tgħid ommi. Tgħidli huwa s-sib wieħed jgħidlek ikonna tfal tagħna u tadotta. Jien l-ewwel ħaġa li ngħidu kieku jekk nkunu ħanibdew nippjanaw li ħajkonna familja flimkien. Jien barra tfal tagħna rrid nadotta. Dejjem kienet hemm mindu kont żgħira. Wow. Dejjem tberren ġo moħħi. Għax trid tagħti ħajja ġdida lil forsi. Asnaf kif nista' niddiskrivja għax hija xi ħaġa sabiħa immens. Għax forsi dak li jkun jgħid Pawla adottat għax ma kienx qiegħda f'relazzjoni, allura ma setax ikollha. Forsi ma setax ikollha tfal, jew forsi hekk, però int minn dejjem rid adotta. U għid li setejt. Tagħti ħajja kemm tifel u kemm tifla, mhux imma Imbarra fit-triq, ġmux qed nitkellmu Malta sewwa, daw il-pajjiżi li jibda jisraq huma suġġetta li għat-tnejn. Jisrqu biex jieħdu ta' ġifieri mhux biex isiru senjuri daw. Id-drogi huma tnejn. Dejjem xtaqt tifla. Għaliex? Il-bniet jinbjew bħala sex slaves, tfajla ta' 30 sena jżewġu għal raġel ta' 80 sena biex jitħallsu. Allura dejjem xtaqt mhux għax tifellija. Fimtek. Mhux għax tifellija. Imma naħseb il-bniet. Imma l-bniet għandhom iżjed riski. Ibatu iktar. Il-bniet għandhom iżjed riski. Għalhekk xtaqt li kelli tifla, ma min irrigalani b'tifla. Għax da ma tażilx ma jkollokx katalog. Da t-tifel gustus, li t-tifel izbaħ. Li di xara kemma joġob, mux hekk, mux hekk hija l-kwistjoni. Jiġifieri raqqas is-sess ma tkun taf li jibatulek. Jibatulek. Ek biss. Kollok na' informazzjoni, ma kaxxa magħluqa bħal mija pregnancy. Mux hekk. Jiġi minn tista' tneħħih. Inti mhux għax għandek ħajnek ċilesti u t-tifel ma ġiġa ħajnek ċilesti tgħid leha. Ċaw ta' taġġa. Jew ġib bżonni speċjali tgħid. Le. L-istess ħaġa. U għalhekk biss dejjem mbagħad meta f'nofs l-adoption mort
mort l-Indja missjoni, iktar saħħaħt il-xewqa li tkun tiflax meta tara. Mijiet ta' nies jekk mhux eluf ġo triq. In-nies għaddejjin bl-affarijiet fuq rashom. Kien hemm mara fejn konna missjoni kienet issajrilna. Jien kont naħseb li għandha xi 80-90 sena, mhux qed nesaġera. Fa naqad mowġi tikmix kull ma kellha 45. Kont naħsibha mara xieħa. L-batija tal-ħajja li jgħixu. U l-irġiel f'krokna nisa jġorvu l-ġebel fuq rashom. Illa l-ura raġel għandu jibati li ma is-saħħa ta' mara biex is-saħħa ta' raġel. U faħar kelli tifla. U sajla 6 snin miegħi. Nina Nafja. Najtila Nina biss tax laqdaqsam li zakemm najtila Nina Nafja. Nina biss najtila, ma jitejlek jekk tiksaqsija xi smek. Tejlek Nina Nafja. U proud li jam l-Indja, ma tiddejjaq xtejt, ma sħaba għandha kont għamiltla video meta ġiet, meta għajna u meta ġiet, toriħ il-sħaba, tfehmhom il-sħaba, niċċelebraw il-Family Day u l-iskola tgħidlhom li llum għandna l-Family Day, il-Family Day hija meta ntqajna jnawi. Okay. Tfehmhom li llum intqajt mal-mami ġiet għalija l-mami. Ġifieri hi taf li hemm mami oħra x'imkien. Taf li ma ġietx minn ġożaqi. Taf li x'imkien ieħor hemm mami Indja u dadi Indja. Imma ma nafuhomx u diffiċli ħafna biex insiru nafu minn huma. Jekk mhux kważi impossibbli. Tifhem? Imma jitaqgħu tit li morru. Tit li morru biex noħdulhom it-tojs għax taf li m'għandhomx, biex noħduhom l-ikel għax taf li m'għandhomx ħafna. U għettieni jidlam ma' nibqaw nek tgħidli le, morru noħdulhom, nagħmlu 2 nights ta' milli, jisna morru għaw dex. Nagħmlu 2 nights. Tgħidlu nerġgħu niġu. Xi ġmiel imma l-valuri li tipprovu. Rat fik. Tipprovu. Qegħdin fit-tifla żgur. Forsi tagħmel li għamilt jien. Min jaf. Forsi da bda jkollha familja tagħha u tad-dotta wkoll. Min jaf. Ma nafux. Għada żgħira ma nafx. U naħseb you'd be the proudest. Naħux flok nagħmel. Promotit nanna. Isma, qabel ma nagħlqu għax ma nistax ma nsaqsikx fuq dik it-tetu. Tnejn għandi. U dik it-tetu. Din nħobbok binti. Dik kienet kitbiti li jittra maħli timun nagħmel. Dik tal-mama. Dik il-handwriting tal-mama. Il-handwriting tal-mama. Kitbiti li u mort nagħmilha. U mbagħad wara li mietet sibt karta fej kella miktub isimha, il-handwriting tagħha, u kont se nagħmel farfett għax ommi taret. U qed issa farfett ommi. Qatt ma kienet tħobb il-frifet. Taf kif? Ommi kienet 24/7 bil-radio. Lejl u nar bil-radio. Batti meta ġibta fil-kamra tiegħi waħdet mit-challenges li kelli rrid norqod bil-radio. Ħallejna bat għalli meta tommi bqajt norqod bil-radio. Dejt nifejdjaħ bil-mod. Bil-radio, l-ħin kollu rridu nisimgħu il-radio. Kollu. Allura għamilt radio. Fil-fattat li. Illi fit-tabut magħha għamilt la radio mixewt. U xin poġġejtula, eżatti xin xeltu poġġejtula, diska li kienet għaddejja, Simply the Best. Dik kienet, eżatti xin xeltu poġġejtu dej rasa. Allora għamilt radio, x'kienet il-farfett ma kienx jek fakkarni f'ommi. U missieri gerger għax nagħmel it-tatus. Dejjem kien igerger. Komplintela ta' ibqa' sejrek kien jagħmilli. Ibqa' sejrek. Kont nagħmillu issa nħalli delete għalik. Tgħidlu għall-għandhom biex nimliha. Kelli nagħmilha. Ftit wara. U sibt karta wkoll bil-handwriting tiegħu, ħadd ismu Dominic.
Missiri kon hoppet sifer ħafna, allura għamiltlu aeroplan, sibt karta bin-numbers, għamilt il-punch number tiegħu. U missiri kien kollezzjonist kbir, għandi bsaten għall-ħares, jekk ma ġis għandi biex nimxi. Kienu ħobb ħafna l-bsaten u għamilt l-ewwel bastun li kellu li kien għamlu hu. Allura għamiltu hekk, issa għandi tom minnaħa, għamil s-sina ħuħal. Issa nafsux li għargerek jara, ma nafx. Min jaf. Xħat kompli tintela. Għaxinti taħmel. Għaxin konti ummur, bat t-tlak nettik xifni li għamil t-tatus. Għarijienu ma minn dan n-nor, xamil. Għad kwita. Xerġajt għamil li. Unejdlu le wahda zaħira. Għax vera, once you pop, you can't stop. Min wahda għandi 16. U kolla jfissru ħaġa. Mandiċ jien naf grem xula x'moda namlu l-grem xula. Kolla Signifikat. Allora mus sejdej nizgur. Mus sejdej l-handwriting ta' missieri jew Tommy. Kif inti illum? Għadni minni xem, imma ħafna ħjar mill-bieraħ. Issa dan kun ħjar mill-lum. Il-ħajja ma zax kun biss wart. Imma mix-xewk joħroġ il-wart. Biex inti it-tijem il-ħelu tkun doqt il-melħ. Kellam se tinduna illi l-ħelu mhux mielaħ. Biex titħaq tkun taf tikbi. Għax hekk qatt ma kbejt ma tafx jiġifieri titħaq. Jiġifieri l-ħajja hija borma li rridu nwadbu nkollu fiha. U għada nkun aħjar minnhom. Hekk biss. Għedha ħafna aħjar minn fejn tlaqt. ħafna. Imma daħjar minnhom. Żgur. Brava. Hekk biss. Jiena vera minn qalbi nawguralek. Thank you. A lot of happiness. Grazzi, napprezza. Vera. You deserve it. Grazzi, napprezza ħafna. Leto xtikfi. Ma, għalja, naslu. Tox ta' mirek. Għalja, kullħat għandu l-bagalja. U minn jek li għandu bagalja basket ħafif. Mux vera. Darba, nejdik divun għalqu. Darba rajt filmat. Persuna kien għaddija minn ħafna affarijiet. U parti mit-terapi mellila basket kollu ġebel marru ġo post fil-kampanja daqxejn oli u dima fil-ħiċ titla dal-basket kien jissinifika il-problemi li din mara d-dejja minnom. U xinteraw bdew semmuhom dawn il-problemi, ħorġu ġebla dan il-problema. X'ħan għamlu biex il-problema? U bdew ħorġu ġebla u tal. Sakemm il-basket ġie ħafif. Allora dik xalmitni, illi jekk jien ma nittekkiljax il-problemi, jekk jiena mhux ħan iġġielet il-ħajja, jekk jien mhux se nħossib is-saħħa mentali tiegħi, il-basket li għandim dendel madari ħajibqa' tqil. Għat mu ħajġi vojt, għak jiġi vojt. Gidba. Ma nkunux qed ngħixu ġodinja. Nkun ipokrita. Mhux hekk. Imma nista' nħaffu. Jekk innaqqas żewġ ġebliet minn 10, diġà huwa naqħfef. Issa kapaċi naqqas 5, hekk bomba ħjar. Imma 0 qatt mu ġej. Allura tittaħdem fuq innifsek. Dak biss. Brava. ġalli nistri. You are 1 in a million. Darba kien teacher għetlu, ser jina taw 100 u uħti ma d-diċ għal-junior l-ICU.
Għallimna alla xtnejn bħalek, mux kapaċi neħkendi li. One in a million. Imnalla. Imnalla minn bħal xtnejn. Ajma, Paula. Ma spiċajna għabnu taħ. Teacher xqalli. Bikkejtni. U daħħatek. U daħħatni. U bikkejtni u għallimtni. Għallimtni ħafna. Għax kultant. Jien dal-podcast jallimni ħafna. Jallimni ħafna napprezza l-affarijiet iż-żgħar fil-ħajja u jallimni ħafna li meta inkun ħangerger jew inkun ħanħalli x-xogħol u taf kif tibda tippanikja u tibda tħossok ansjuża nieqaf niftakar f'xi mistieden jew mistiedna li kelli u ngħid dik għaddejja minn hekk. Dak għadda minn hekk. Dak għadda minn hekk. Iqaf mel, ejja. Kun grata tal-affarijiet li għandek u għalhekk jiena nħu pjaċir nagħmlu dal-podcast għax minn qalbi u nixti li din hija xi ħaġa li anke min qed jarana this is what they take away. Li huma mhux ma ġejx biex niftaħar jew mhux hekk li inti xi ħadd imqar mhux dikellem l-ommu jew l-missieru. U llum iċempilla. Eżatt. Hekk biss. Jekk imqar persuna waħda ukoll biżejjed. Dik biss. Pija. Ngħixu ħajja x'għada. Għada l-lejla. Ma nafux. Ħadd ma raf. Ejx il-ġurnata daqs li kieku l-aħħar ġurnata. Jien jekk xejn tal-imdi ingawdi naħdem, ingawdi t-tifla, ingawdi l-familja, insifer, xnħobb insifer. Imma jekk rrid nagħmel xi ħaġa nagħmilha għax jista' jkun missieri kien ħajmur il-miliet wara l-Awstralja. U ma marx. Għalli le mhux dal-miliet immur ieħor. Imma ma marx. U naf missieri kemm xtaq li jerġa' jmur l-Awstralja. Ma kienx mar, jekk irrid nagħmel oġġett għandi d-dar upside down ma jimpurtax. Dak mbagħad nagħmlu. Jien ma ngħixġu showroom. Brava. Għada ma tomorrow never comes jgħidlek. L-istess ħaġa l-ħajja ki. Grazzi tal-istedina. Grazzi ħafna tal-li ġejt, grazzi ħafna jina għalik għandi fwiħa, grazzi l-taġ biex perfumery u għawek għandek trattament. Kemm inħobb. Tħobbu, grazzi l-Majowka. ħafna nħobb. Mur ħobb, mur. ħafna nħobb. Joqodu jamlu lek naqra. Ġina, niġi. Eżatt. Mur għal-pizza. Uħu pjaċir. Kem tifla. Għax vera. Grazzi napprezza fla. Ek l-ikbar ġit li tista' tek id-dinja. Grazzi u napprezza. Lila kull it-tifla. Tajjeb. Grazzi. Mela qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi lil Hair by Ellison, lil Gabby Vella l-makeup li issa żelliġt probabbli, lil Morgan għal ħwejjeġ, lil Daniel Formosa għal ġojellerija u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġġub lilkom minn Dacia Malta, Majowka Spas, Positive Parenting Malta, Daniel Formosa.